Fil-waqt li nixtieqilkom l-għodwa tajba nintroduċi li l-nifsi jiena Patri Reno Muscat, Dominikan, kif ukoll kanonku tal-Kolleġjat ta' San George Martri Ħarqormi, bħala saċerdot nagħti s-servizz tiegħi għal dawn l-aħħar 7 snin fil-parroċċja tal-Madonna ta' Fatima ġewwa Gwardamanġa tal-Pjetà. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti, li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil, bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Qadsa Marija Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, bil-grazzja tiegħek aħna mniżiena insiru tajbin u minn imsejkna nsiru ħinja. Wettaq fina l-emil u d-doni tiegħek biex kull min jikseb il-ġustifikazzjoni bil-fidi ma tonqsu qatt il-qawwa, imma jibqa' sħiħ sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari miktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wara diskussjoni twila, Pietru qam u qalilhom: Ħuti, intom tafu li sa mill-ewwel jiem Alla għażilni minn fostkom biex minn fommi l-pagani jisimgħu l-kelma tal-Evanġelu u jemmnu. U dan xedu Alla li jara fil-qlub billi tom l-Ispirtu Santu bħalma tah lilna. Ma għamel ebda għażla bejna u bejnhom, imma saffilhom qalbhom bil-fidi. Mela issa għaliex iġġarbu lil Alla billi tridu tqegħdu fuqhom id-dixxipli madmad li la missirijietna u lanqas aħna ma flaħna nerfgħuh. Wara kollox aħna nemmnu li bħalhom aħna nsalvaw permezz tal-grazzja tal-Mulej Ġesu. Imbagħad waqa' skiet fuq il-ġemgħa kollha u qagħdu jisimgħu lil Barnaba u lil Pawlu jirrakkuntaw kemm sinjali u mirakli Alla kien għamel permezz tagħhom fost il-pagani. Meta waqfu huma, qam ġaħbu u qal: Ħuti, isimgħuni. X'mun qalilna kif Alla sa mill-bidu ħaseb biex jiġbor minn fost il-pagani poplu li jkun tiegħu. Ma dan jaqbel il-kliem li profeti kif hemm miktub:
Wara dan nerġa' niġi u nibni dar ta' David li ġarfet, nerġa' ntella l-ħerba tagħha u nwaqqafha mill-ġdid biex ifittxu l-mulej il-bqija tal-bnedmin u l-ġnus kollha li fuqhom issejjaħ ismi jgħid il-mulej li jaraf dan kollu sa mill-qedem. Għalhekk jien ngħid li mhux ta' min dejjaqhom lill-pagani li jikkonvertu lejn Alla, biss nikdbulhom biex jitbedu mill-ikel imniġġes bl-idoli u miż-żwieġ ħażin, mill-laħam tal-annimali fgati u mid-demm. Għaliex sa mill-ewwel żminijiet kien hemm f'kull belt min ixandar il-liġi ta' Mosè u jaqra fis-sinagogi kull nhar ta' Sibt. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Għannu lill-mulej għanja ġdida. Għannu lill-mulej fl-art kollha. Għannu lill-mulej birku ismu. Flimkien, xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Ħabru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-eġubijiet tiegħu. Flimkien, xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej isaltan u jżomm sħiħa d-dinja biex qatt ma titħarrek u li jġudika il-popli bis-sewwa. Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. In-nax tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-Evanġelju tal-lum meħud minn San Ġwan ilaqqana ma' żewġ sentimenti. Is-sentiment tal-imħabba u s-sentiment tal-ferħ. Huma żewġ sentimenti li kull bniedem żgur ifittex. Min hu dak il-bniedem li ma jridx li jkun maħbub? Li hu dak il-bniedem li ma jixtieqx li ħajtu tkun mimlija bil-ferħ. Hawnhekk Sidna Ġesu Kristu qiegħed jitkellem dwar dawn iż-żewġ sentimenti li tant huma meħtieġin għall-bniedem. U peress li dawn huma sentimenti meħtieġin għall-bniedem, hemm ħafna li jippruvaw joffruhom. Id-dinja tipprova toffri imħabba, il-dinja tipprova toffri ferħ. Biss kultant kemm l-imħabba kif ukoll il-ferħ li toffri d-dinja jistgħu jkunu superfiċjali, artifiċjali, mhux ġenwini. Mhux bħal dik l-imħabba li qiegħed joffrilna hawnhekk Sidna Ġesu Kristu
illi twassal għal ferħ. Għax il-ferħ veru huwa prodott tal-imħabba. L-imħabba tipproduċi l-ferħ u l-ferħ iwassal għall-imħabba. Biss irridu noqogħdu attenti. Liema mħabba, liema ferħ. Faċli niżvijaw biex ta' bil-ħaq ikonna l-imħabba vera, dik attwali, biex verament ikonna l-ferħ li ma jintem qatt, il-ferħ li kif jgħid Sidna Ġesu Kristu f'dan l-Evanġelu sħiħ li ma jintemx li jibqa', rridu noqogħdu attenti illi tkun kemm l-imħabba li jkun il-ferħ li qiegħed joffrilna Sidna Ġesu Kristu. U nakkwistaw kemm din l-imħabba li qiegħed isemmi Sidna Ġesu Kristu, kif ukoll il-ferħ illi qiegħed iwedna permezz li nisimgħu l-kelma tiegħu. X'qalilna ċaru tont fil-Evanġelju. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. U la darba nkunu fl-imħabba tal-Missier żgur li jkollna l-ferħ. U li ma ferħ, ferħ sħiħ, ferħ ta' veru li ma jintem qatt li jista' jagħtina biss Sidna Ġesu Kristu Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Il-mulej Ġesu isejjaħ ħbieb tiegħu lil dawk li jħarsu l-kmandament tal-imħabba. Nitolbu lil Missier biex aħna nimxu wara Ibnu Ġesu fl-ubbidjenza mlija ferħ għall-imħabba kbira tiegħu fil-waqt li ngħidu mulej ejna u salvana. Mulej ejna u salvana. Biex il-knejjes lokali jarfu l-ħtieġa tas-servizz ta' karità li l-Papa jagħti lill-Knisja Universali. Nitolbu Mulej ejna u salvana. Biex il-paċi fid-dinja timbena fuq l-ħarsien tal-kmandament evanġeliku tal-imħabba. Nitolbu Mulej ejna u salvana. Biex l-għarajjes jitħejjew tajjeb għas-sagrament ta' żwieġ li fih isiru ġbija tal-imħabba li torbot lil Kristu mal-Knisja tiegħu. Nitolbu Mulej ejna u salvana. Biex aħna jkollna spirtu ta' ferħ u ottimizmu fil-qadi ta' ħutna minħabba Kristu. Nitolbu Mulej ejna u salvana. Aħna rrodu lek ħajru nfaħruk Missier Qaddis għaliex Ġesu Kristu ibnek ħabbna bl-istess imħabba li bija ħabbejtu inti meta glorifikajtu fil-misteru tal-Eid bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missi li jista' kollox. Mulej minn idejk il-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqadsa kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu inti ressaqtna lejk u tajtna sehem min-natura tiegħek Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiġulek innu ta' glorja u bla jeda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam. Tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu wara li klaħa l-kalċi, reġa' rat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan. Tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U raddu lek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li ħdu semm il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Ġewli Qetjien u l-Isqof Antonu l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fih biberja miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġuħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna b'bietna bħalma naħfru lil minnu għati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb u nagħtihek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mitnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija sartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla. Danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Iqaf bitjiba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlieħ b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbierku lill-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna l dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talb tagħna, eħli sejnu qafmana. Glorja lill-Missier, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek, ħfrilna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif fis-sema iqda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek fina dubietna ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna li wreħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw it-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek, aħfrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna li wreħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
Ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ضبيتنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ أهلسنا من الدني آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. كيف البدو إسا وديم ويبقى لديم تديم آمين. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfilna d-dubietna ħrisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-reħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ضبيتنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا ولا دخلنيش في التجريب إذ أهلسنا من الدني آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-rebbeħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames u l-aħħar misteru meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Eid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik li lek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek kull tritint kif is-sema ikda fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġib. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċezzjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa.
Int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarriż tal-Feddej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddet Giuseppi. Kum missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Bastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nittolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu misteri tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakolata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini Uomm, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.